Fl-ewwel sitt xhur ta' din is-sena kien hemm żieda ta' 3.8% jew aħjar żieda ta' 60 inċident fuq il-post tax-xogħol meta mqabbel mal-istess perjodu is-sena li għaddiet. Fl-ewwel sitt xhur kien hemm inċident fatali wieħed. Bejn Jannar u Ġunju ta' din is-sena kienu rrappurtati 1653 inċident. Il-maġġoranza ta' dawn l-inċidenti, 15.4%, seħħew fis-settur tal-manifattura. 249 inċident seħħew fl-industrija tal-kostruzzjoni, filwaqt li kien hemm 226 inċident fis-settur tat trasport u l-ħażna tal-merkanzija. Ftit aktar minn nofs l-inċidenti fuq il-post tax-xogħol kienu fuq persuni ta' bejn l-età 25 u 44 sena. Kważi nofs dawn l-inċidenti kienu fil-partijiet tal-idejn u swaba. Terz ta' dawn l-inċidenti seħħew f'postijiet tax-xogħol li jimpjegaw aktar minn 500 impjegat, filwaqt li kwart tal-inċidenti seħħew f'postijiet fejn jaħdmu bejn 50 u 249 impjegat, bil-maġġoranza tagħhom jaħdmu fuq bażi full-time. F'dan il-perjodu, jiġifieri bejn Jannar u Ġunju, kien rappurtat inċident fatali wieħed, l-istess ammont li kien reġistrat fl-istess perjodu is-sena li għaddiet.